F'din is-sija, f'dan il-mument, irridu nkunu aħna il-koll ta' Malta, irridu aħna nkunu il-koll għal Malta, irridu nġibu il-pajjiżna l-ewwel fuq kollox u fuq kulħadd. Ek appella l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija fid-diskors tiegħu matul il-Kunsill Ġenerali Straordinarju li tella f'jum ir-Repubblika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-15 il-proposta tad-dokument riforma u tiġdid li huma imsejsa fuq ħsibijiet li l-Kunsill Ġenerali kien approva fl-2016 taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Issa b'intervent aktar fil-font għax id-diffikultajiet qudiemna illum huma iżjed fondi. Idren Delija qal li pajjiżna jrid li ssir ġustizzja ma' dawk li naqsu lil dan in-nazzjon li tinħareġ il-verità mill-aktar fis. L-ewwel pass huwa illi naraw illi sseħħ il-ġustizzja ma' kull min kellu x'jaqsam fil-korruzzjoni istituzzjonalizzata u fil-qtil istituzzjonalizzat ta' Daphne Caruana Galizia. Min kien jaf u m'għamel xejn irid iħallas ukoll. Min seta' għamel xi ħaġa biex dan id-delitt seta' jiġi evitat irid iħallas ukoll. U din mhijiex tpattija, din mhijiex retribuzzjoni, din hija l-ġustizzja u aħna rridu naħilfu hawnhekk illum bħala partit, bħala politiċi illi trid issir il-ġustizzja f'pajjiżna. Idren Delija tenna li l-poplu Malti ġie mwiegħed li jkollu tnaqqis fil-kontijiet ta' dawl u l-ilma, iżda dan sar bi prezz ferm aktar għoli għax pajjiżna tilef id-demokrazija. Bil-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. U minflok ħallasna inqas, ħallasna l-ogħla prezz. Tlifna id-demokrazija, tlifna waħda minn tagħna, intilfet ħajja ta' Maltija, tlifna ġieħna bħala nazzjon. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk xi ħadd qed iħossu tradut f'dan il-mument huwa l-poplu Malti u Awċi. Jekk hemm xi ħadd illi ġie tradut huwa l-poplu Malti. Huwa pajjiżna, hija Malta. Malta ġiet traduta. U għax Malta ġiet traduta ma tistax tistrieħ fuq min tradiha biex imexxiha il-qudiem. Qatt ma ngħid illi Malta korrotta, imma gvern korrott. Il-Maltin mhumiex korrotti, imma l-gvern huwa korrott. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma nistgħux nistennew aktar għal pajjiżna għax id-demokrazija ġiet imxekkla. Kompla li issa rridu nuru li aħna ninsabu hawn għal pajjiżna il fuq mill-partiġjaniżmu.